Kmieni 3 wara nofsinhar l-eks ambaxxatur Joe Cassar ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali ta' San Giuseppe fl-Imsida. Il-qudiesa tqazzet mill-kappillan Missidjan il-kanonku Simon Xiberras u konċelebrata mingħat ta' saċerdoti oħra. Fl-omelija tiegħu quddiem knisja appakkjata b'familjari u ħbieb ta' Cassar, Dunġon Avellino elenka l-valuri tal-erf, l-umiltà u l-integrità fost l-oħrajn, hawn appella lil familjari tiegħu biex iżommuhom bħala testment ħaj tiegħu. U qal li kif bix-xogħol diplomatiku tiegħu li l-minxtutna bbażata fuq il-ġustizzja soċjali ġab il-qudiem isem pajjiżna fuq l-isfera internazzjonali u għalhekk Malta imdjuna miegħu u ma' familtu. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mexxa delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li attendiet għall-funerali. Joe Cassar serva bħala ambaxxatur ta' pajjiżna f'diversi pajjiżi għal snin twal, rappreżentant Malti permanenti għan-Nazzjonijiet Uniti f'Ġinevra bejn l-1991 u l-1993, fi New York bejn l-1993 u l-1996 u ambaxxatur fl-Italja bejn l-1999 u l-2002, serva wkoll bħala ambaxxatur Malti għaċ-Ċina, ir-Russja u l-Libja. Dr. Cassar għamel żmien jokkupa l-kariga ta' direttur editorjali tal-Istamperija Indipendenza, President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista u kontributur ukoll fl-Azad. Huwa kien ukoll kittieb fosthom tal-ktieb Gonzi and Malta's Break with Gaddafi, b'riflessjonijiet dwar il-qagħda fil-Libja wara l-waqgħa tar-reġim ta' Gaddafi.